Pastażata u arroganti, hekk ġie deskritt id-diskors tal-Ministru tal-Edukazzjoni Ġustin Caruana wara li Sefora Tabone, ta' tifel li jsofri bil-kundizzjoni tal-awtiżmu, ippubblikat konverzazzjoni li kellha fuq Messenger mal-Ministru Caruana fejn talbita tikkjarifika għal liema raġuni twarbet post rigward l-inklużjoni fost it-tfal minn fuq il-paġina ta' Facebook tal-istess Ministru. Ir-reazzjoni ta' Ġustin Caruana kienet waħda ta' persuna li ma tantx ħasbiet darbtej milli taqa' fuq id-difiża dan hekk kif meta l-om saħqet li l-ġenituri se jibqgħu isemmaw leħen uliedhom. Caruana iżda saħqet li dejjem ħadmet għat-tfal b'diżabilità mingħajr ma kellha hi stess każi simili fil-familja. B'dan id-diskors ikun deskritt minn bosta bħala wieħed arroganti ħafna kif dak iż-żmien kien dmira li twettaq dan minħabba l-fatt li kienet responsabbli minn dan is-settur. Hawnhekk l-om talbet għall-laqa mal-Ministru biex din verament tkun taf x'inhu jiġri fl-iskejjel b'appell l-inklużjoni mhux qed tiġi infurzata. Bit-tweġiba ta' Caruana tkun jekk nesew x'għamlu għalihom daqs li kieku kien hemm xi obbligu. L-om imweġġa li tmexxi l-paġna I Am Diego saħqet li diversi ġenituri jiftħu qalbhom magħha u jgħidula kemm l-edukazzjoni f'Malta qed tfalli. Bil-Ministru twieġeb mod sarkastiku iżda tammetti ma' din l-om li l-Gvern Laburista għadu lura f'dan il-qasam. Intant il-Ministru wedet lil din l-om għal darba darbtejn anke fis-sezzjoni tal-kummenti li se sejjaħ laqa pubblika dwar dan is-suġġett iżda evitat għal kollox milli jkollha laqa one-to-one ma' din l-om. Ta' min wieħed jinnota li l-Ministru rtat ruħa li kollox inġteħed fuq Facebook mod pubbliku bl-om tagħmilha ċara li m'għandha xejn xtaħbi mis-segwaċi tagħha.